Rapport tal-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali dwar il-kura fil-Komunità Għall-Anzjani sab li s-sodisfazzjon tal-anzjani għas-servizzi tal-infermiera u l-assistenza medika fid-dar kienet għolja ħafna. L-istħarriġ tal-Uffiċċju tal-Awditur wettaq verifika fuq 4 servizzi li ngħataw l-anzjani li bqgħu jgħixu fil-komunità. Fl-2018 in-nefqa tal-Gvern fuq dawn is-servizzi kienet ta' madwar 7 miljun euro. Dwar il-prezz tas-servizz tal-Meals ta' ftit aktar minn 4 euro għal kull ikla, b'2 euro minnhom is-sussidjati mill-Gvern, l-Awditur qal li l-prezz huwa raġonevoli. B'reazzjoni għal din il-verifika, is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali, Mark Musu, qal li l-Ministeru jilqa' b'sodisfazzjon dan ir-rapport għax jirrikonoxxi l-enfasi kbira li qed issir fuq is-servizzi li jgħinu lill-anzjani jibqgħu jgħixu f'darhom. Tajna enfasi kbira fuq il-servizzi fil-komunità u dan qed nagħmluh biex l-anzjani kemm jista' jkun intuhom iċ-ċans u l-opportunità li jibqgħu jgħixu fil-komunità fid-djarhom u mal-qraba tagħhom. Fl-istess waqt qed nagħmluh ukoll sabiex ir-riżorsi tajjeb li għandna illi qed jiżdiedu rrid ngħid, jiġifieri kemm riżorsi finanzjarji u anke riżorsi umani jekk mhux direttament anke permezz ta' kuntratti li nitlu fihom ma' operaturi privati, dawn ikkonċentrawhom fuq dawk l-anzjani illi assolutament ma jkunux jistgħu jibqgħu jgħixu fil-komunità minħabba l-kondizzjoni tagħhom. Fl-istess waqt sosten li l-Ministeru se jaħdem biex jimplementa r-rakkomandazzjonijiet tal-Awditur. L-Awditur Ġenerali rrikonoxxa illi anke matul is-sena li għaddiet saru aktar tibdiliet illi wieħed mistenni li jħallu riżultati pożittivi wkoll. U allura kollox ma kollox aħna nħarsu l-qoddim biex anke bl-għajnuna ta' dan ir-rapport inkunu nistgħu nagħmlu aktar titjib. Fis-Stqarrija s-Segretarjat Parlamentari għall-Anzjanità Attiva qal li hu kommess li jara dan il-proċess jibqa' għaddej biex jitwettqu aktar miżuri favur it-titjib tas-servizzi hekk kif rakkomandat. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.